Aktar minn 700 persuna fosthom professjonisti u rappreżentanti ta' kumpaniji ta' għarfien ser jingħataw taħriġ permezz ta' pjattaforma nazzjonali li ma' proġett ġie ffinanzjat minn fondi Ewropej li jlaħqu ma' 2,200,000 euro. Permezz ta' dan il-proġett ser tkun qed issir riċerka fost in-nies u l-amministraturi fis-servizz pubbliku. Waqt seminari li waqqaf dan il-proġett, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega li wara li ddaħħlu l-Key Performance Indicators fis-settur pubbliku, issa ser jiddaħħlu dawk li sejjaħ bħala accelerators sabiex meta jkun hemm problema ta' impatt wiesa, kemm id-dipartimenti kif ukoll il-Ministeri jingħaqdu flimkien u jsolvu l-problema f'qasir żmien. Is-Sur Kutajjar qal li huwa permezz ta' dawn it-tip ta' inizjattivi illi l-poplu jkollu fiduċja kemm fil-Gvern kif ukoll fis-servizz pubbliku. Fil-fatt, ċifri pubblikati mill-Eurobarometer jiżvelaw kif bejn l-2010 u l-2016 il-fiduċja fil-Gvern pajjiżna żdiedet b'20% li hija l-akbar żieda fl-Ewropa. Sa dan it-tant tul dawn l-aħħar 4 snin, is-servizz pubbliku ngħata numru ta' rikonoxximenti għal ħidmietu. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia qal li apparti dan il-proġett ser issir riċerka fuq id-determinanti soċjali tas-saħħa f'Malta. Dawn jirreferu għal prinċipji bażiċi fosthom l-ambjent, l-ekonomija, l-edukazzjoni, is-soċjetà ta' madwarna kif ukoll il-kura tas-saħħa. It-taħriġ li ser jingħata lil dawn is-700 persuna ser iwassal sabiex ikun hawn aktar għarfien lokali u ser isaħħu l-ħiliet tagħhom fuq l-inugwaljanzi u d-determinanti soċjali tas-saħħa. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Dottor Charmaine Gawċa qalet illi l-fatturi soċjo-ekonomiċi qed jaffettwaw is-saħħa tal-poplu. Qalet li l-proġett jorbot max-xogħol tal-Kunsill Konsultattiv dwar stili ta' ħajja b'saħħitha u jinkwadra tajjeb fil-politika tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa sas-sena 2020.